Kenna show u kont letteralment meta ħatajt ħaġa kbira lil xi ħadd, ġieli kellek li ma mhux fuq livell ieħor, ġieli kellek xi tfajla importanti f'ħajtek u ma bdekx tħossok komda ma' ħadd jgħidilha li ħadd titlaqa' dak il-feeling. Li għamilt ix-show, għamilna show fil-żmien il-miliet kien nitrija tuta fi. U mbagħad bdejt nkun ngħid ħanajdlu issa, u Sander uħdu drink, ħanajdlu issa. U kif konna kważi waqt daħal fil-karozza, tlu San ħanajdlek xi ħaġa. Nitrijet ta' fi. Għatlu San għatlu jena deċidejt, għatlu wara l-commitments kollha li għandna matul din is-sena ħankun nixtieq illi niġbdu l-brejkijiet u naraw fiex qegħdin ma rridx iktar pressure u għatlu jena wara li mitfredu. Isu irrealizzajt ħafna iktar fuq actually what the values of life is. U San għalli dan qed nagħmlu pjaċir tgħidli anke jien għajjejt. Għalli issa fil-ġimgħat li ġejjin għax konna vera busy, għalli ħan nitkellmu konna kif nagħmlu affarijiet. Ngħidlek kien kollox plain sailing? Le. Neskludu li naħdmu aktar flimkien? Le. Imma tipo l-eżempju li għadna tri klijenti għax ma jistgħux jibdu naqqas. Qed ngħidulhom mhux ħanibqgħu miż-żewġin imma ħanqogħdu nagħmlu one night stands. Mela, tlaqna?